Il-Pulizija wettqu rejd fl-uffiċini ta' Sicily Bajkar bħala parti minn investigazzjoni dwar allegat frodi. Din il-kumpanija taqa' taħt it-tmexxija tal-imprenditur Christian Borch, persuna li għandu diversi akkużi fi konfront tiegħu fosthom li ħataf persuna. Sorsi li tkellmu mar-Journal Times of Malta indikaw illi r-rejd sar fl-uffiċini li jinsabu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn il-Pulizija ħadu fil-possess tagħhom apparatu ta' mir elettroniku. Fosthom il-magni li jitħallsu pagamenti bihom u anke numru ta' laptops li huma proprjetà tal-kumpanija ta' Christian Borch. Jidher li din ir-rejd saret bħala parti minn investigazzjoni akbar dwar frodi li tinvolvi lil din il-kumpanija internazzjonali ta' karozzi tal-kiri għalkemm sa issa ma saru ebda arresti. Il-kumpanija Sicily Bajkar kienet bdiet topera lura fl-1963 u lum il-ġurnata għandha iktar minn 60 uffiċċju madwar l-Italja u aktar minn 20,000 vettura għall-kiri. Din l-istess kumpanija kienet bedet minn Christian Borch wara sensiela ta' akkużi li affaċċja fil-qorti fl-aħħar snin. Fost l-oħrajn Christian Borch qed jiġi akkużat flimkien ma' grupp ta' 6 persuni li ħatfu raġel f'Jannar tal-2022 u għedduh li jistupraw lil oħtu. Borch qed ikun akkużat ukoll b'ħasil ta' flus u xiri ta' drogi fuq id-dark web permezz tal-cryptocurrency. Christian Borch, ħabib tal-Prim Ministru Robert Abela, kien għamilha minn ġdid fl-aħbarijiet meta l-kumpanija tiegħu No Deposit Cars Malta allegatament uża prattiċi kummerċjali qarrieqa u fraudolenti billi ġiegħel il-klijenti jiffirmaw kuntratti b'kondizzjonijiet mhux favorevoli meta jixtru karozzi użati.